Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-volontarjat ipoġġilek l-akbar tbissima fuq fommok, hekk iddikjarat Maureen Amoroso li hi uffiċjal fih dan il-Malta Girl Guides waqt l-ewwel kabinett man-nies għal din is-sena li sar it-tlieta fid-Dar tal-Providenza. Hawnhekk tħabbar li se ssir konsultazzjoni pubblika biex ikun hemm tisjieħ f'dan is-settur importanti f'pajjiżna. Naħseb l-ikbar tbissima tkun tru il-volontarjat, minn qatt ma misma l-volontarjat ma jistax jifhem il-ferħ li tik vera nagħtu ħafna ma kif qal xi ħadd nieħdu ħafna lura. Tkellem Damien Attard, il-President ta' Right to Smile, grupp li għamel xogħol volontarju barra minn xtutna fosthom fil-Ghana fejn diġà għenu mal-1500 student dwar is-saħħa mentali. Il-volontiera jistgħu jkunu katalisti ta' dan soft power u jservu bħala public diplomats jew diplomatiċi pubbliċi li jxerdu il-valuri u l-kultura Maltin lil mill-frontiera tagħna, però wkoll jġibu lura dak li nitalmu minn pajjiżi li nikkollaboraw magħhom. Il-volontier Archibald Zammit semma kif hemm bosta skemi mill-Gvern li jgħinu lis-settur. Il-Ministeru għal Għawdex għandu diversi skemi ta' volontarjat. Nixtiequ nirringrazzjaw lil dan il-Ministeru għal dawn l-inizjattivi tant apprezzati. Nixtiequ wkoll inħajru lil dan il-Ministeru u lil Ministeri oħra biex ikun hemm aktar skemi li jaġevolaw lil volontarjat ġew Għawdex. Frida Harrison li għamlet diċenji tajn lil Hospice Malta u wara kellha bżonn is-servizzi tagħhom meta żewġa marat ukoll irrakkontat l-esperjenza tagħha. Minn mindu beda Hospice ili nagħmel il-volontarjat f'kull qasam fejn stajt, fejn tallimt u fej għalmuni. F'dan il-kabinet man-nies tkellem ukoll Ruben Abela li hu il-President ta' Wirt iż-Żejtun li tkellem fuq l-affarijiet pożittivi u li jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Ir-regolarizzazzjoni, speċjalment permezz tal-liġi li saret fuq il-qasam volontarju, il-Kunsill Malti għall-volontarjat, il-fondi li ikun hemm disponibbli għal qdiet volontarji huma kollha aspetti pożittivi.